Huma 138 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn it-2 u 3. Din iċ-ċifra ttella għal 16,999 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 128 persuna sabiex issa huma 14,104 dawk il-persuni illi fiequ. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie konfermat ukoll il-pajjiżna irreġistra żewġ vittmi oħra tal-pandemija, mara u raġel ta' 80 u 88 sena rispettivament li tilfu ħajjithom fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser il-vittmi issa żdiedu għal 255. Bekk il-każi attivi issa jammontaw għal 2640. Għan fil-waqt li tul il-jum ta' tnejn ingħataw 1191 tilqima b'265 ikunu t-tieni doża. Intant it-tlieta fil-għodu il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri irċieva l-ewwel doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19 fejn enfasizza l-importanza li l-poplu jibqa' jsegwi l-miżuri ta' mitigazzjoni maħruġa mill-awtorità tas-saħħa. Dan fil-waqt li għamel kuraġġ lin-nies u insista li s-sagrifiċċji li wettaqna fl-aħħar xhur ikunu inutli jekk ma neħdux it-tilqima. Rajtu lil Deputat Prim Ministru lili prova ċara ta' kemm dal-vaċċin nemmnu fih u għalhekk nagħmel kuraġġ anki dawk li forsi ddubitaw jew qed jiddubitaw fuq dan il-vaċċin biex jagħmlu l-kuraġġ u jaħduh. Dan fil-waqt li Stephen Spiteri faħħar il-ħidma tal-istaff mediku dawk il-frontliners li għadhom qed jassistu lil poplu tul din il-pandemija. Flimkien ma' tabib Spiteri irċieva l-ewwel doża tat-tilqima l-Ministru Chris Fearn li spjega li minn din il-ġimgħa ser jingħata bidu għat-tilqim tal-istaff tal-ispiżeriji lokali kif ukoll li dawk il-persuni li għandhom il-fuq minn 80 sena ser ikunu qed jirċievu stedina għat-tilqima. Il-Ministru għas-Saħħa reġa' tenna li pajjiżna huwa mistenni jikseb il-herd immunity kontra din il-pandemija f'Settembru, stqarrija kontrastanti għall-aħħar minn normalità f'Mejju illi wiegħed il-Prim Ministru Robert Abela. Kif qed nippjanaw sa Mejju nkunu laqamna il-persuni vulnerabbli kollha u sa Settembru nkunu lħaqna dik li nsejħula il-herd immunity. Sa Marzu irrid li nkunu rkuprajna sew. Sa Mejju business as usual. Francesco Catania, għal Net News.